it-tarbija fil-ġuf jistħoq ilha l-imħabba u r-rispett tagħna. Nitkellem l-ewwel bħala tabib, ix-xjenza tgħallimna li l-ħajja tibda mill-mument tal-konċepiment. U meta b'ultrasound naraw li t-tarbija fil-ġuf, ir-ras, l-organi, l-idejn, il-ġisem, is-saqajn jiċċaqalqu, il-qalb qiegħda tħabbad. Ħbieb qegħdin nitkellmu fuq tarbija. Tarbija li għandha l-ħajja proprja tagħha. U jiena bħala tabib ma nistax nifhem kif aħna t-tobba li aħna msejħin biex ngħinu lil min batutu u marit. B'xi mod jew ieħor nkunu l-istrument li flok ngħinu l-ħajja neqrduha. Però nitkellem ukoll bħala bniedem. Jiena rrid li ħadd ieħor jirrispetta d-drittijiet tiegħi fosthom, jew aħjar ngħid l-ewwel fosthom, id-dritt tal-ħajja. Imissa kif jiena rrid li ħadd ieħor jirrispetta d-dritt tal-ħajja tiegħi, jiena rrid nkun ukoll li nirrispetta il-ħajja ta' ħadd ieħor. Irrispettivament kemm hu kbir u kemm hu żgħir. It-tarbija fil-ġuf jistħoq ilha li aħna lkoll nirrispettaw id-dritt għall-ħajja tagħha. U fl-aħħar nett, nitkellem ukoll bħala Kristjan. Għax jiena nemmen li l-ħajja umana għandha valur speċjali għax Alla ħalaq il-bniedem fis-sura tiegħu. U jiena nħobb lil Alla meta nħobb lil bnedmin li huma maħluqin fix-xbija tiegħu. Jiena nqim lil Alla meta jiena nirrispetta il-ħajjiet ta' bnedmin oħra maħluqin fix-xbija tiegħu. Din mela hija l-għażla tagħna. Għażla bejn ħajja u mewt. Bejn vjolenza jew inkella imħabba lejn kulħadd imma b'mod partikolari lejn dik it-tarbija ċkejkna fil-ġuf.